Andreas Buħaġar ta' 29 sena minħal Ormi u Donna Paċ ta' 32 sena li tgħix is-Siġġiewi inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti Għawdex mixlija b'14-il serqa fuq perjodu ta' xahar kemm f'Għawdex kif ukoll f'Malta. Fil-qorti ntqal li l-allegat serqiet ta' flus kontanti seħħew minn gabbani fix-Xewkija Wajn Sielem kif ukoll każ ta' serq ta' apparat elettroniku minn ħanut fir-Raba' Għawdex. Fl-istess lejl kien hemm ukoll attentat ta' serq minn magna li sarraf il-flus f'car wash fix-Xewkija u serq ta' mutur mir-Raba' Għawdex. Iż-żewġ persuni huma mixlija li kienu wkoll involuti f'serq ta' karozza f'ħal Ormi li ntużat fis-serq f'Għawdex u anke serqu vettur oħra mill-Mellieħa. Wara li rritornaw lura Malta allegatament kienu involuti f'serqa minn gabbana fiċ-Ċirkewwa. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll li l-arrest seħħ il-ħadd fid-dar ta' Donna Paċ fejn hemmhekk instabu il-ħwejjeġ li ntużaw għas-serqa. Id-difiża talbet għall-ħelsi mill-arrest tal-akkużati bil-prosekuzzjoni oġġezzjonat. Il-Maġistrat Simon Grech ma laqgħatx it-talba għall-ħelsi mill-arrest u nżammu arrestati. L-imputati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom.